Merħba tfal u nilqakom għal dan il-ħin ta' qari. Jiena Miss Franziska u llum ġibtilkom ktieb sabiħ ieħor għalikom. Però qabel ma nibdew u qabel ma niskopru x'inhu l-ktieb tal-lum, ejja nkantaw il-kanzunetta tal-qari. Aqra l-istorja minn dal-ktieb, aqra l-istorja minn dal-ktieb. Dawwar paġna paġna, dawwar paġna paġna, dawwar paġna paġna, aqra l-istorja minn dal-ktieb. Tfal, illum il-ktieb li ser naqraw jismu Nitkellmu ma' Annimali Slavaġ, miktub minn David Muscat. Iva tfal illum ser inkunu qed nitkellmu ma' annimali slavaġ differenti. Ma' liema annimali taħsbu li ser inkunu qed niltaqgħu illum? Intom kurjużi biex tiskopru? Anka jiena, mela tlaqna niskopru l-ewwel annimal li ser niltaqgħu miegħu. Dan huwa l-ewwel annimal li ser nitkellmu miegħu illum. Tafu x'jgħidulu intom dan l-annimal? Din hija x-xadina. X'taħsbu ngħidula ftit lix-xadina? Xadina, fejn inti? Hawnhi x-xadina? Merħba, tista' tgħidilna ftit dwarek? Jiena xadina. Jiena xadina sewda. Jiena xadina dħulija. Nixxabbat u niddendel minn siġra l-oħra. Naf nuża jdejja pat-tfal. Nibki, inwerża u ngħajjas ukoll. Inħobb nitbellaħ pal-buffi. Niekol il-frott, il-weraq, iż-żerriegħa, il-fjuri u l-insetti. Mhux veru nħobb ħafna l-banana? Jiena xadina. Intom tafu kif jagħmlu x-xadini tfal, jitbellħu jaqbżu minn siġra l-oħra? Grazzi ħafna, Sinjura Xadina, niltaqgħu darb'oħra. Ħannaraw issa ma' min ser nitkellmu. Ara lil min għandna issa. Tafu intom x'jgħidulu dan l-annimal? Dan jgħidulu ġemel. X'taħsbu nsejħulu ftit? Hawnhu l-ġemel tfal. Xi tgħidilna sur ġemel? Jiena ġemel. Jien ġemel oranġo fil-kannella. Għandi żewġ ħodbiet fuq dari. Għandi saqajja twal ukoll. Għandi għonqi twil ukoll. Inġor fuqi in-nies u l-affarijiet. Niġġerra fuq ir-ramel tad-deżert. Niekol il-ħaxix u x-xewk. Inħobb il-kumpanija ta' sħabi l-ġmla u n-nies. Jiena il-ġemel. Grazzi ħafna sur ġemel. Niltaqgħu darb'oħra. Issa tfal għandna annimal ieħor. Intom ġieli rajtu dan l-annimal u tafu x'jgħidulu? Dan tfal insejħulu nama, in-nama. Ejjew naraw ftit ser jgħidilna n-nama. Jiena nama sewda bil-kannella. Jien l-akbar asfur, imma ma nafx intir. Għonqi twil u saqajja twal ukoll. Għandi munqar u rix bħalla safar. Imbit bajt abjad u jkolli l-flieles. Niġri ġiri sfrenat. Niekol kemm ħaxix kif ukoll ġurati, sriep u ġrieden. Jiena norqod bajnejja miftuħin. Jiena nama.
Issa tfal għandna annimal mistieden ieħor. Tafu intom x'ngħidulu dan l-annimal? Dan huwa l-kukkudrill. Ħanajtulu ftit il-kukkudrill. Merħba kukkudrill, xi tgħidilna inti? Jien kukkudrill, jien kukkudrill gris, jien kukkudrill kbir, għandi l-ġilda ħoxna, dembi twil u goff, snieni bojot jaqtaw daqs sikkina. Jien niekol il-ħut, l-għasafar u annimali żgħar oħra. Jien naf nowm u nodos. Inqatta' ħafna ħin fl-ilma. Jien kukkudrill. Grazzi ħafna sur kukkudrill. U issa se niltaqgħu ma' annimal ieħor. Tafu x'ngħidulu dan l-annimal? U tafu x'inhuma dawn li għandu dan l-annimal? Ejjew niskopru ftit. Merħba żebra. Merħba, jien żebra. Jien żebra bajda u sewda. Mela kif qed taraw tfal iż-żebra għandha l-istrixxi u hija bajda u sewda. Jien il-kuġina taż-żiemel. Inħobb nimxi, niġri u nilbet. Nara tajjeb ħafna kemm filgħodu u kemm filgħaxija. Nisma' tajjeb ħafna wkoll. Inħobb inferfer dembi. Niekol il-ħaxix u l-weraq. Jiġru warajja l-iljuni. Jiena żebra. Grazzi ħafna, żebra. Niltaqgħu. U dan l-annimal tfal, tafu x'ngħidulu? Dan huwa il-lupu. Jien lupu. Jien lupu gris u abjad. Jien lupu kaċċatur. Għandi l-pil sufi u ma nħoss bart. Widnejja ippuntati. Jien u l-kelb niġu kuġini. It-tnejn nimbħu. Niekol iċ-ċrief, il-fniek, il-ġrieden u annimali oħra. Jien ħafif, niġri u nxomm ħafna. Jien lupu. Ħanaraw min imiss issa. Tafu intom x'ngħidulu dan l-annimal? Din hija it-tigra, it-tigra. Ħanaraw ser tgħidilna t-tigra. Jiena tigra. Jiena tigra oranġjo bl-iswed u l-abjad. Jien tigra b'saħħti u ħafifa. Dembi twil. Jiena niġi mill-familja tal-qtates. Rasi kbira u bil-mustaċċi. Għandi l-pil bellusi u artab. Niekol iċ-ċrief, il-ħnieżer slavaġ u annimali oħra. Inħobb naqbes, nom u nixxemmex. Jiena tigra. Tafu x'ħoss tagħmel tfal it-tigra? Tajjeb tfal, mela issa li tkellimna ma' dawn l-annimali ħanilagħbu logħba flimkien. Jiena ser ngħid xi ħaġa li qalu dawn l-annimali u intom tridu tippruvaw taqtaw liema annimal qala u wara ħanaraw ftit kemm tajtu. Liema annimal qal jiena nixxabbat u niddendel minn siġra għall-oħra. U liema annimal qal jiena għandi żewġ ħodbiet fuq dari u niġġerra fuq ir-ramel tad-deżert.
U mbagħad kien hemm annimalu qalilna li hu bajda u sewda. U annimal ieħor qalilna li hu jinbaħ u jiġi mill-familja tal-kelb. Tajtu li huma? Ħanaraw ftit. Mela l-ewwel annimal li jixxabbat u jiddendel minn siġra l-oħra kienet ix-xadina. Ix-xadina, proset ħafna jekk tajtu. U mbagħad annimal ieħor qalilna li għandu żewġ ħodbiet fuq daru u jiġġerra fuq ir-ramel tad-deżert. Proset tfal jekk tajtu li kien il-ġemel. Il-ġemel. U mbagħad annimal ieħor qalilna li hu bajda u sewda. Naħseb indunajtu għal min u x'vera. Iż-żebra, iż-żebra. U l-aħħar waħda jien nimbaħ u niġi mill-kelb. Dak kien il-lupu, il-lupu. Proset ħafna tfal. Issa ser nagħmlu żewġ attivitajiet marbutin ma' dawn ma' xi wħud mill-annimali li semmejna llum. L-ewwel attività li ser nagħmlu hija żebra u ħanurikom ftit kif tagħmlu din iż-żebra. L-ewwel nett għandkom bżonn kartonċina bajda, għandkom bżonn kotba suf, għandkom bżonn kulur jew marker iswed, kollha naturalment, u imqas biex tkunu tistgħu taqtaw. U tinsewx ukoll lapet biex tkunu tistgħu tpinġu bih. L-ewwel ħaġa li ħatamlu bħalma għamilt jien hija li tpinġu ir-ras u l-ġisem taż-żebra. Issa importanti li tpinġuhom separati. Issa jiena daw il-ħadd tajthom u għalissa iridu jiġukom xi ħaġa hekk. Issa kif qed taraw, jiena tfal għamilt 4 ċrieki għaliex daw ħajkunu s-saqajn taż-żebra imma ħandaħlu subajna fihom. Għalhekk importanti li ċrieki tagħmluhom il-qies ta' subajkom jew inkella ftit ikbar biex tkunu tistgħu taqtawhom u ddaħluhom. Issa importanti li meta tiġu biex taqtaw iċ-ċrieki jgħinkom xi adult għax jista' jkun li jkollkom bżonn imqas iktar irqiq jew inkella xi xafra għalhekk tajjeb li jgħinkom xi adult. Issa tfal kif indunajtu jiena lħaqt ukoll pinġejt l-istrixxi u l-għajnejn taż-żebra permezz ta' kulur iswed. Li għamilt ukoll imbagħad hija li qtajt ftit kotba suf u weħħilt biex nagħmel ix-xar taż-żebra u id-demb. Issa malli tagħmlu hekk, kull ma jkun jonqos huwa li twaħħlu ir-ras mal-ġisem taż-żebra permezz tal-kolla. Għatu ftit ċans li jinxef u hekk għandkom il-pupazz tagħkom taż-żebra. Issa t-tieni attività li ser nagħmlu hija li ħanamlu tigra. Issa għal din l-attività għandkom bżonn kollha, kartonċin oranġjo, għajnejn li tistgħu wkoll tpinġuhom intom, kulur iswed, u mbagħad għandkom bżonn dawn l-istikek tal-ġelati, bħal tal-ġelati. Issa dawn l-istikek tistgħu issibuhom tixtruhom lesti jew inkella jekk għandkom xi ġelati tistgħu iżommuhom u mbagħad tiżbawhom
tisbawhom oranġjo bħalma għamilt jien. Issa l-ewwel ħaġa li ser tagħmlu li ġa għamilt jien hija li ħatwaħħlu dawn l-istikek tal-ġelati flimkien biex tiġi triangolu. Ħataqtaw ukoll il-kartonċina l-istess qies ta' dan it-triangolu. U mbagħad ħanwaħħlu l-istikek u l-kartonċina flimkien. U hekk suppost tkunu weħħiltu il-kartonċina mal-istikek. Issa jien żejjin ftit ukoll l-istikek biex ikollna anke tigra. Imbagħad ħanwaħħlu l-għajnejn. Wieħed. U tinsewx ukoll tpinġu l-imnieħer u l-ħalq tat-tigra. Mbagħad l-aħħar ħaġa li ser nagħmlu hija jinqtajt żewġ widnejn għat-tigra. U ħanwaħħluhom fuq wara. Tuha ftit ċans tinxef u hekk għandkom it-tigra tagħkom. Nispera tfal li oġbukom dawn iż-żewġ attivitajiet, hemm ukoll diversi attivitajiet li tistgħu tagħmlu marbutin mal-annimali, ukoll nissuġġerilkom li tisimgħu id-diska il-ġungla li tistgħu issibuha wkoll fuq l-istazzjon ta' YouTube, l-istazzjon tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu fuq YouTube. Nispera li ħadtu gost miegħi u ma' dawn l-annimali kollha li ltqajna magħhom, jiena narakom darb'oħra bi storja oħra. Saħħa u ċaw tfal!